L-Unjoni Ewropea tixer il-bozza l-ħamra għall-Gvern Malti. Dan hekk kif ħeġġet lil Malta sabiex timplementa programm xieraq ta' kontroll għat-tniġġis tal-arja kważi sena wara li ma ntlaħaqx id-deadline. Rapport fit-Times of Malta jgħid li l-Kummissjoni Ewropea qalet li flimkien ma' Rumanija u l-Greċja, Malta qatt trid tadotta l-ewwel pjan nazzjonali tagħha sabiex jitnaqqas it-tniġġis. Malta suppost bagħtet il-programm tagħha għal kontroll ta' tniġġis nazzjonali tal-arja lill-Kummissjoni sa' April tas-sena l-oħra. Malta ripetutament kienet tinsab fin-naħa ta' fuq tal-lista ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fejn il-popolazzjoni qed tkun esposta għal tniġġis għoli tal-arja. Is-sena li għaddiet kien rappurtat kif l-imwiet minħabba kwalità tal-arja f'pajjiżna kienu aktar mid-doppju minn kif kien maħsub qabel, b'576 persuni imutu qabel iż-żmien. Il-Gvern Malti issa ġie ordnat sabiex jibgħat il-pjan tiegħu lill-Kummissjoni Ewropea kif meħtieġ mid-direttivi tal-Unjoni dwar it-tnaqqis tal-emissjonijiet nazzjonali ta' sustanzi li jniġsu l-arja. Taħt din id-direttiva l-Istati membri huma obbligati li jfasslu, jadottaw u jimplementaw programmi rispettivi tagħhom sabiex jillimitaw l-emissjonijiet annwali tagħhom. Lan ta' dawn id-direttivi hu li jintlaħqu livelli ta' kwalità tal-arja li jillimitaw l-impatti negattivi fuq is-saħħa tal-bniedem u l-ambjent. Peress il-Gvern Malti baqa' ma ressaq l-ebda pjan għat tnaqqis ta' tniġġis tal-arja, il-Kummissjoni Ewropea ħarġet ultimatum ta' xahrejn sabiex il-Gvern irressaq pjan adattat f'dan ir-rigward. Jekk il-Gvern Malti jonqos milli jagħmel dan, il-Kummissjoni tista' tiddeċiedi li tibda proċeduri legali fi qrati Ewropej tal-Ġustizzja.